Il-mexxejja tal-Unjoni Ewropea estendew is-summit li għad isir fi Brussell, summit li kuntrarju għal dak li kien programmat daħal infatti fit-tielet jum tiegħu bil-Kanċellier tal-Ġermanja Angela Merkel tajt li d-diskussjonijiet hemm ċans kbir li jissoktaw għar-raba' jum konsekuttiv bit-komplija tagħhom tkun it-tnejn. L-ewwel plenarja tat-tielet jum kellha tibda f'nofsinhar tal-Ħadd, iżda ġiet posposta l-ħin indefinit kif il-mexxejja tikomplu bil-laqgħat bilaterali fi gruppi żgħar dan sabiex issir konsultazzjoni u diskussjoni aktar fid-dettall. Huwa ċar li 27 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea għadhom ma laħqux qbil dwar il-Baġit Ewropew għas-7 snin li ġejjin u l-pakkett ta' stimolu kontra l-imxija. Skont diversi rapporti li ħarġu il-ħadd filgħodu, il-mexxejja Ewropej fallew milih u kunsens wara l-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel ressaq kompromess ġdid biex il-partijiet kollha jaqblu fosthom li jkun hemm bilanċ fi pjan ġust fil-flus li se jingħataw u l-flus li joħorġu f'loans bħala għajnuna għal kontra l-COVID-19. Jirriżulta li din il-proposta taf tkun aktar aċċettabbli għal pajjiżi bħal Olanda, l-Awstrija, id-Danimarka u l-Iżvezja għalkemm sa issa bil finali jidher li jinsab il-bot. Il-proposta ta' Michel ġiet preżentata f'dokument estensiv ta' 65 paġina u b'mod konkret se tkun tfisser tnaqqis ta' 50 biljun euro fejn jidħol ir-Recovery Fund li minn grants se jkunu jingħataw f'self xi ħaġa li tmur kontra x-xewqa tal-Italja. Kollox jidher li dan iżda mhux se jnaqqas xejn mill-fondi li hemm allokati għal budget tas-7 snin li ġejjin. Mhux magħruf se jkun is-sem għal Malta minn din il-proposta l-ġdida għalkemm Robert Abela f'kummenti li għadda fuq l-istazzjon tar Radju Laburista qal li ftehim mhux se jkun faċli f'dan l-istadju. Se nkomplu f'nofsinhar id-diskussjonijiet jekk hemm xlok ta' żblokk l-affarijiet ma jidhrux li huma tajbin ħafna. Analisti politiċi qed jisqu li għadu ferm diffiċli għal mexxej Ewropej biex jintlaħaq bil fil-ħin li ġej. B'rapporti jgħidu li f'waqtiet id-diskussjoni ħadu xejriet qalila.